Mela, is-somma dis-sena telat għal 3,311,391 euro. Din kienet is-somma finali li tħabbret mill-mara tat-tabib Viktor Kalvanja fit-tmiem il-maratona ġbir ta' fondi b'risq Puttinu Kers. Għal dan l-appuntament annwali ingħaqad il-pajjiż kollu, fosthom anke l-mexxejja tal-pajjiż. U l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg flimkien ma' Sera kienu preżenti jirrispondu telefonati, deħlin bid-donazzjonijiet. Preżenti wkoll individwi u tfal li tul l-aħħar snin ibbenefikaw minn Puttinu, fosthom Amy li serqet il-qlub ta' bosta. Il-maratona ta' Puttinu ixxandret fuq l-istazzjonijiet lokali fosthom Net Television bejn id-9 ta' filgħodu u 3 ta' wara nofsinhar u laħqet il-qofol tagħha tard il-ġimgħa filgħaxija. Il-fondi miġbura se jkunu dedikati sabiex tingħata l-għajnuna lill-pazjenti Maltin u Għawċin li jkollhom bżonn imorru għall-kura fl-isptarijiet tal-Ingilterra.